Il-ħadd filgħodu l-mexxej Laburista Joseph Muscat żvela kif il-Ministru tal-Finanzi qed jimbotta ħalli l-Ena Malta tissellef bejn 40 u 50 miljun euro mill-banek. Dan bilan li l-Gvern jieħu dawn il-flus u jużhom biex jipprova kemm jista' jkun iqarreb lejn il-mira tad-deficit. Il-Ministru tal-Finanzi Tonio Fenech wieġeb billi prova jagħti l-impressjoni li dan is-self huwa marbut mal-proġett tal-Interconnector. Iżda f'kummenti lil ġurnalisti tnejn filgħodu, il-mexxej Laburista ċaħat li dan is-self huwa marbut mal-Interconnector. Naħseb li l-Ministru tal-Finanzi jaf sewwa illi il-facility li qed nirreferi għalija mhijiex il-facility tal-Interconnector, għaddej impressjonijiet kbar biex tagħna Malta terġa' tissellef bejn 40 u 50 miljun oħra sabiex tkun tista' tgħaddihom direttament il-Gvern, mhux qed nirreferi għall-facility tal-Interconnector. Joseph Muscat spjega li hemm pendenzi li l-Ena Malta ġemmat matul is-snin u issa l-Gvern irid li jieħu dawn il-flus f'daqqa għaliex jinsab maħkum minn paniku. Il-Gvern issa fil-waqt li m'għamel xejn fis-snin ta' qabel biex ikun hemm speċi ta' repayment program li jkun suret in-nies li jagħti ċans lill-kumpanija tkun fuq saqajja, issa f'daqqa waħda paniku kbir il-Gvern biex jieħu dawn il-pendenzi f'daqqa waħda f'darba waħda biex jipprova mhux jilħaq il-mira tiegħu tad-deficit skont il-Ministru tal-Finanzi mhux ħajilħaqha, imma li jipprova jqarreb kemm jista' jkun għal dik il-mira. Il-ħadd filgħodu Joseph Muscat wissa li gvern ġdid se jkun qed iżomm responsabbli ta' emilhom lil dawk kollha involuti f'deċiżjonijiet finanzjarji ħżiena għall-Ena Malta.